Id-deputat nazzjonalista u l-ex viċi kap Mario De Marco qed iwissi u jibgħat messaġġi sottili kontra l-politika mħaddma mill-establishment nazzjonalista. Għamel dan f'Kunsill Ġenerali fejn tkellem fuq il-populiżmu li juża Bernard Grech u issa da kummenti interpretanti li kienu fil-mira ta' Roberta Mezzola wara li din semmiet li għandu jkun hemm iżjed infiq mill-Unjoni Ewropea fuq l-armamenti ħalli l-Ewropa tkun lesta li jinqala. Fit-Times u mhux fil-midja tal-Partit Nazzjonalista, Mario De Marco tkellem kontra l-qtil tal-innoċenti f'Gaza. De Marco kritika lil Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu u qal li dan huwa eżempju klassiku ta' raġel ħażin fl-ar żmien. Filwaqt li kundanna l-attakki tal-Ħamas fuq il-Lut, De Marco nota kif dak li qed iseħħ f'Gaza mhuwiex ġust u huwa qatt ta' tpattija bil-qtil tal-innoċenti. Argument li sar minn bosta u li amplifika ruħu f'Malta u fl-Ewropa mal-mument li Mezzola marret l-Iżrael u dera tagħha waslet pożizzjoni żbilanċjata tal-Unjoni Ewropea. Għal dan Mezzola tibqa' tiġi kritikata u f'Malta studenti tal-MKAS protestaw kontrija u tqanqlu brabja kif sostnew li faċilitat ġenoċidju f'Gaza. Biex taħrab dawn il-protesti, Mezzola kienet bidlet il-pjan u Malta eċ maktar studenti u minflok ħarbet minn garax. Dan biex ma taffaċċjax appell għal sforz konġunt favur it-tmiem ta' tixrid sa' aktar dem. Appelli jagħmlu wkoll Mario De Marco fit-Times fejn saħaq li rridu nqumu fuq tagħna kontra l-qtil tal-innoċenti.